Mill-bidu tas-sajf s'issa, l-operaturi tad-deckchairs u l-umbrella f'Kemuna ingħataw madwar 12,000 euro f'multi għal ksur tar-regolamenti. Dawn il-multi ingħataw minn uffiċjali tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu bi sforz biex ir-regolamenti maqbula bejn iż-żewġ naħat ikomplu jiġu mħarsa. Saħansitra uħud mill-uffiċjali tal-MTA kienu wkoll preżenti nhar l-Erbgħa filgħodu fuq Kemuna biex jaċċertaw li mhux qed ikun hemm abbużi mill-operaturi. Bil-bajja tisbaħ trankwilla u differenti ħafna minn jiem oħra. Fi stqarrija l-awtorità rrikonoxxiet li hemm lokal titjib avolja s-sitwazzjoni diġà hija aħjar minn kif kienet snin ilu. Fil-fatt, snin ilu kien hemm madwar 1500 deckchair mifruxa mal-Blue Lagoon, kemm hu nett kif ukoll ma' partijiet li m'għandhomx jaqsmu mal-bajjiet. Illum dawn naqsu għal 230 deckchair. L-MTA qalet li qed tagħmel dan ukoll biex jitnaqqas l-ammont tan-nies mill-Blue Lagoon bilgħan li n-nies ikollhom l-opportunità jimerħu lejn żoni oħra tal-gżira.